Il-Kummissarju tal-Protezzjoni tad-Data talab lill-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iħassar l-informazzjoni personali kollha li kiseb dwar il-ħaddiema tal-Ena Malta. Dan f'deċiżjoni ta' każ li nfetaħ wara ilment ta' 11 l-impjegat tal-Ena Malta ta' ksur ta' dritt ta' privatezza. Dan wara rċivew ittra personali minn Simon Busuttil fi frar li għadda b'messaġġ politiku dwar il-qagħda tal-kumpanija li tħaddimhom u d-deċiżjoni tal-Gvern fil-konfront tagħha. Dan minkejja li l-impjegati qatt ma awtorizzaw l-Ena Malta tgħaddi d-dettalji personali tagħhom lil terzi persuni u wisqanqas ma taw kunsens lill Partit Nazzjonalista jagħmel kuntatt magħhom għal raġunijiet politiċi. Mitlub jgħid minn fejn kiseb din l-informazzjoni, il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li ra d-dettalji pubblikati f'magażin ippubblikat mill-Ena Malta bl-isem ta' Enainfo. Fuq dan il-magażin ġie li jkun hemm miktub l-isem, kunjom u l-pożizzjoni fil-kumpanija, iżda mhux l-indirizz. Busuttil qal li fittex l-ismijiet tal-mijiet impjegati fir-reġistru elettorali biex kiseb l-indirizzi. Il-Kummissarju tad-Data emmen l-ispjegazzjoni tal-Kap tal-Oppożizzjoni iżda saħaq li dan ma jagħtix id-dritt awtomatiku li wieħed jieħu din l-informazzjoni jikkombinha ma' informazzjoni pubblika oħra u joħloq rekord ġdid bil-għan li juża biex jibda kuntatt mal-persuna. Madankollu f'deċiżjoni kemm xejn konfliġġenti, il-Kummissarju ħass li l-ħsieb wara l-ittra kellha interess leġittimu u li l-impatt fuq il-ħaddiema kien minimu u għalhekk ċaħad l-ilment tal-ħaddiema.